Il-Prim Ministru Robert Abela rrefera għal ftehim ta' waqfim mill-ġlied fil-Lvant Nofsani u qal li l-Gvern se jkompli appoġġa l-inizjattivi għal paċi. Fl-iskambju tal-awguri għas-sena l-ġdida mal-Korp tal-Konsli Onorari, il-Prim Ministru semma wkoll dan ir-rwol li Malta kellha fl-aħħar sentejn meta ħadmet favur il-paċi biex tippromovi soluzzjonijiet li jaqblu mal-ispirtu ta' trattati tal-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Magħquda u mal-liġi internazzjonali. Tkellem dwar is-sħubija mhux permanenti ta' Malta f'dan il-forum u spjega li flimkien mal-imsieħba ta' Malta ġew adottati numru ta' riżoluzzjonijiet li jsejħu għal ftehim ta' waqfim il-ġlied fis-Sudan, Gaza u bnadi oħra. Dwar l-OSCE, il-Prim Ministru qal li Malta ħadmet bla waqfin biex din l-organizzazzjoni tibqa' forum rilevanti fir-Reġjun Ewropew. Il-Prim Ministru qal li f'Mejju li ġej Malta se jkollha l-Presidenza tal-Kunsill tal-Ewropa fi Strasburgu. Qal li din se tkun okkażjoni sinifikanti fis-sena li fiha Malta tiċċelebra s-60 anniversarju ta' sħubija tagħha fil-Kunsill tal-Ewropa. Semmit ukoll din l-okkażjoni il-President ta' Malta Mirjam Spiteri da Bono fil-laqgħa li kellha mal-Konsli Onorarji spjegat li f'dan ir-rwol Malta se tiffoka fuq 4 prioritajiet. L-involviment ta' żgħażagħ fid-demokrazija, il-protezzjoni ta' tfal, il-ġlieda kontra l-vjolenza u l-ħarsien tal-Konvenzjoni Ewropea ta' Drittijiet tal-Bniedem. Waqt li semmiet li s-sena l-oħra qatt negozji Maltin komplew ikabru l-operat tagħhom, Dr. Spiteri da Bono rikonoxxiet li l-pajjiż għandu sfidi ġodda fosthom is-sostenibilità u l-protezzjoni tal-ambjent, il-konservazzjoni tal-wirt storiku u kulturali u l-ippjanara li tal-kostruzzjoni. Id-dekan tal-Korp tal-Konsli Onorarji Joseph Buħaġar qal li kienet sena mimlija tensjoni madwar id-dinja. Semma il-Malta Labour Migration Policy li qal statistika minna tajt li f'Malta jgħixu 80,000 persuna minn pajjiżi terzi. Qal li dan in-numru kbir jafferma li r-rwol tal-Konsli żdied fl-importanza tiegħu. Argumenta li l-Konsli għandhom jippromovu migrazzjoni responsabbli.